Il-ħamis filgħodu fil-ġnejna reġgħu ngħataw il-libertà Katusu u Edel, żewġ fkieren tal-baħar li kienu qed jiġu kkurati minn Nature Trust. Katusu kien bella numru ta' oġġetti tal-metall fosthom washers u għalhekk kellu bżonn li jitnaddaflu l-istonku. Dan ikkawżalu wkoll problemi fil-metabolizmu. Meta nstab f'Lulju li għadda, Katusu kellu wkoll qataf waħda minn saqajh li kellha tiġi kkurata. Min-naħa l-oħra Edel instabet maqda f'nezz u nylon f'Settembru li għadda u nżemmet taħt osservazzjoni biex ikun żgurat li ma saritx ħsara fil-muskoli tal-fekruna. Il-ħelsin ta' dawn il-fkieren sar fil-preżenza ta' madwar 90 tifel u tifla li pparteċipaw fil-kampanja Adopt a Turtle organizzata minn Nature Trust. Ħadna l-kummenti ta' uħud minnhom. Illum ħlisna dawn il-fkieren, kif tħossukom intom? Tajjeb u eċitat. X'tallimtu llum? Tallimna li l-fri ma nix nitfaw affarijiet għax il-fri kien inkella nistgħu naqluhom jew nweġġawhom. Ma nitfawx affarijiet fil-baħar għax jistgħu iweġġaw l-affarijiet tal-annimali tal-baħar u ma rridux iżjed l-ambjent ikun rridu sabiħ l-ambjent. Ma nwadbux plastik fil-bahar għalli għax dawk il-brami ikunu trasparenti u l-fri kien jaħsbuhom bram il-plastik. Biex nieħdu il-bahar, il-bahar ikun nadif u ma noqgħodux nwadbu ħafna plastik u affarijiet oħra. Għax inkella jistgħu bħalma sabu fil-fekruna sabu fil-pulmon li jistaw joqtluhom jekk ikollhom xi ħaġa fihom. Tkellimna wkoll ma' Luca Manġwan, tifel li ta' spiss iżur it-torri ta' San Luċjan fejn ikunu kkurati l-fkieren tal-baħar. Kien għalhekk li bħala rikonoxximent tħalla jassisti lil Nature Trust fil-ħelsien ta' dawn il-fkieren. Spjegana xi tmur tagħmel inti t-torri ta' San Luċjan? Narrom. Timmissjom? Ejwa. Ħadna wkoll il-kummenti ta' Edel Shanahan, tfajla Irlandiża li ilha l-aħħar sena f'pajjiżna tassisti lil Nature Trust. It's pretty amazing. It's the best day of the year for me to have a turtle and work with it and then get to send it back to the sea. It's amazing. I feel great. Fil-fatt, waħda mill-fkieren salvati, Edel, issemmit propju għalija bħala rikonoxximent tal-ħidma tagħha.